Kull persuna ċkejkna jew anzjana b'diżabilità li tidher jew moħbija għandha dritt ta' ħajja dinjituża u bl-iktar mod indipendenti possibbli għax kulħadd għandu kontribut jagħti. Hekk saħaq il-President ta' Malta George Vella waqt iċ-ċerimonja Premju Soċjetà Ġusta fejn appella lill-poplu kollu biex dejjem iżomm f'moħħu f'qalbu lil dawn il-persuni b'abiltajiet differenti. Il-Premju Soċjetà Ġusta jiċċelebra u jirrikonoxxi l-ħidma l-impenn u d-dedikazzjoni ta' diversi individwi fis-settur ta' diżabilità. Fid-diskors tiegħu il-President ħeġġeġ lir rebbieħa u nominati kollha biex ikomplu b'din il-vokazzjoni li jkunu ta' servizz għal persuni b'diżabilità sabiex tassew iħossuhom parti integrali mis-soċjetà. George Vella qal waqt li Malta qed timxi b'mod effettiv fl-Istrateġija Nazzjonali Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u fl-obbligi internazzjonali relatati mal-ugwaljanza ratħajl il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u l-Aġenzija sapport għall-ħidma tagħhom u ħeġġeġ għal kollaborazzjoni fit-twettiq tal-istrateġiji li jgħinu lil dawn il-persuni fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Il-Premju Soċjetà Ġusta intrebaħ mill-Kumitat Paralimpiku ta' Malta li huwa responsabbli mill-iżvilupp u l-promozzjoni tal-parasport f'Malta u f'Għawdex u li jaħdem irqrib ma' diversi assoċjazzjonijiet sportivi nazzjonali, clubs, coaches, NGOs u partijiet interessati oħra fid-diżabilità, l-isport u l-edukazzjoni. Il-Kumitat Paralimpiku Malti għandu madwar 50 paratleta attiv bil-maġġoranza ikunu taħt 16-il sena. Dan l-aħħar din l-organizzazzjoni daħlet fil-parasport persuni omja u neqsin mid-dawl.